Għal dawn l-aħħar 9 xhur il-General Workers Union kienet għaddejja b'taħdidiet mal-kumpanija Playmobil dwar ftehim kollettiv ġdid tal-ħaddiema. Wara li baqa' ma ntlaħaq l-ebda ftehim fuq il-pakkett finanzjarju, il-General Workers Union il-ġimgħa li għaddiet ordnat azzjonijiet industrijali. Il-kumpanija reaġixxiet u tnejn filgħodu meta l-ħaddiema rrappurtaw għax-xogħol sabu l-bibien magħluqa b'nota mal-bib li kienet tgħid li l-fabrika ma kienit se tiftaħ minħabba l-azzjonijiet industrijali. Dawn l-azzjonijiet industrijali ma kellhom x'jaqsmu xejn mal-ISO certificate. Apart il-ħaddiema industrijali li jammontaw għal aktar minn 800 u li huma kollha rappreżentati mill-General Workers Union tħallew ukoll barra ma' 70 impjegat klerikali u eżekuttiv li huma rappreżentati mill-UHM. Il-kumpanija fetħet il-bibien tagħha għal ħabta ta' 8:09 wara li l-General Workers Union issospendiet l-azzjonijiet industrijali u ż-żewġ naħat iltaqgħu għal laqgħa ta' konċiljazzjoni quddiem id-direttur tax-xogħol. Din il-laqgħa ma nstabet l-ebda soluzzjoni, iżda l-kumpanija ntrabtet li kienet se tippreżenta l-kontroproposta finanzjarja tagħha fl-laqgħa li se ssir it-tlieta filgħaxija għand id-direttur tax-xogħol.